Ta' 80 sena għandek moħħok b'saħħtu daqs ġismek qisu jekk mhux aktar. Part 1 tal-mistoqsija, tagħmel xi tip ta' training għal moħħok? Tkun għallu nixruk il-wiskej. Le għandek tkun maħluq hekk. Għaw minn jaġġibhom ħafna, jgħidu waqt illum stess ngħidlek Martin, kien it-saqta fuq u kien tħaddin qatajda barra dan kellu asgerfa ma kallu. Għadlu għajd ma ġara xejn, kieku qatat li dajja. Għatlu massik ġajd, għallu d-nirtrija tara, għallu ma taħt li xidi barra. Għatlu massik tifraħ, tajt maġrulix, għan jiġri, għan maġrulix mux quttaj. Kalla taqtali jidej, z-zida l-istoria. Muġed. Ġibelli kieku inqas, għattifimna hija. Ġveri li ma taġġibomx. Dikka jek taġġiba għadboti jint. Inta tajt il-lalla kieku jgħawnek fuq Ġesu Kristu kif jaffiġnej. U jek tajtof jgħawnu u jennuqta u jinżil ħdajja. Differenti ju. U meta kont tifel kont ma taġġibomx jew? Jistajgħu. Li għaw nikkonslor kullħat Alla ċedan. Għandi ġisser tad-daħna għedim lek. Kien ġewijiet. Għalli ħammur naqbis. Dan vera mmej. Vera. Għalli ħammur naqbis għalli mibaqali xejn. Jena ġivri bid-diskurs jena nikkonsla ħafna nesat. Għalli għandi dajn u dwejja għalli għanda btet immur naqbis. Għatlu baqali subħajk. Għalli xenej. Għatlu għuti tik 10,000 jgħid don. Għatlu ma la tiswa xaħuġa. Għatlu l-għawel imbiħal l-spare parts mux murtaqbis. U għaskantatek, jissu ġeċ f-sessieħ. U darbuħra fi zmini kien tinxrob ġaħanjut. Nukul minn l-gżira kien nammurru l-gżira kien jissu paċa fil-biex bit-tiltaqaman nesta bil-lalta. Fil-70s u għek. U kien ġaħanut għammu daħal u jħidu għamdemi kien għamit folim urbejn għam. Daħal u jitqol ħammur naqbis il-bahar. Għġbajt xaj. Għatlu. Murħda, għattu tijem li nżommum lu kax jixxorbu. Morfrikna bida jaddi maħk għaddilu. Veri tu dawn. Ġifiri. Dejjem kellek dil-perspettiva. Jonke meta kien ġildu d-disko. Dawn jkunu bieċani ma jiswaw xajn, tolli jgħalabba jgħalaw it-trabil. Allu jkun bujħit. Jibdew zommuħ xie jerba. Jizommuħ, bħi muraliħ. U jena warra minn kella minn fuq, u najdlom, jgħad muraliħ, ma jmawx, għallaċ, inta jarem kella minn fuq, u najd merħu, l-orħu, l-fedaj, jarħi l-fedaj. Għatlam, jgħad muraliħ, ma jmawx un-bad. U jibda jkissiru jgħal l-sġijat fejnu, għan kissiru fejnu. Un-bad għalla ma jmawx un-bad, jaw xan jitlaq jibda jgħal l-sġijat u jkissir fejnu għan muraliħ. Xan jitlaq l-barra, veri, għaddajt minnim, tuġi veri da. Min jaf kem rajt, ġodaw kid-diskos? Ejwat li kien-nara ħafna, kien-nara. Ġifri, memmx naġled bit-tatsej u dana ju. Ġifri, mela, biex umor l-ura l-mistoqsija ta' Robert. Ma kien konfidenti ħafna, kien timmur, jek wieġi għabħġa titfall immur bil-konfidenza kelli najdlu, joj ma tistax tagħmel akkaw. U jiqfu don aħsadim kient. Għattifem, għatmamlu għalija ġifiri. Ankax kellek reputazzjoni. Kienu jafu li inti Bertu boxer. Jofu mill-lawlu, jek ma jkun xof jgħidu mill-lawlu jgħidok Bertu, ġifiri spiċi. Imma ma kienx ġifri ġellet t-triqat, ma kienx ġellet t-triqat, ma kien namil. Imma biex umor l-ura l-mistoqsija ta' Robert. Ġifri, inti li għandek Robert dal-istaqsa l-mistoqsija, insomma. Robert Formosa. Il-raġun li għandek moħħok b'saħħtu, mhux għax għamilt xi training partikolari, għalkemm jiena naħseb li dak it-training kollu fiżiku li għamilt ukoll kellu impatt fuq il-moħħ. Jista'. Li saħħaħlek moħħok huwa għax inti titgħaddi minn ċertu tbatija. Ejja, ġimma. Speċija. Kienet toġbok it-tbatija inti? Kien nissawat ħafna biex nkun għal-boxing. Kien nqabbadim jituni bil-maġi simbolġu ras ġew id-najja. L-antiki kienu l-boxer saħ, kellhom ma tarax. Kellim u id-najjim tiġi isa biċċa brokkoli. Cauliflower. Cauliflower bħal tar-wrestlers. Jiġri trainer tiegħi x-xeħ dok iż-żmien illum ma jagħmlux bija. Għalli boxer ikun ħejġieled miegħek, għalli l u id-najj inħores liw. Jek ma dak ma jkunx boxer antejk, jek ma jkollux widna imkissrejn. Ġifiri l-lewm illum kam ma jintlaqtawx, mux kam jaqla bejdok. Allora jen kint nġielet, tejni daqqa u intik daqq ikbar, mux li n-nuqt warrab bil-fors.
نتأكد ندقها نقبض نضحك. مالا tlaqna.